Il-Gvern qed ikompli jimplementa bil-fatti l-impenn tiegħu favur it-trasparenza u l-governanza tajba fil-ħajja pubblika. Fuq kollox qed ikompli jagħti l-ħajja lil liġijiet li kienu ilhom imweda snin minn amministrazzjonijiet preċedenti. Wara ħafna sforzi tal-Grupp Parlamentari Laburista fil-Parlament, intlaħaq qbil mal-Oppożizzjoni dwar l-abbozz ta' liġi li sejra persuni li jkunu se jservu f'karigi pubbliċi jgħaddu mill-arbel ta' skrutinju ta' Kumitat Permanenti li se jkun jismu Kumitat dwar il-ħatrit pubbliċi tal-Kamra tad-Deputati. Aħna bħala Gvern għamilna sforz, għamilna ħidma biex kemm jista' jkun dal-abbozz ta' liġi jkun maqbul bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. Qbilna fuq ħafna affarijiet, ma qbilniex fuq kollox, imma bħala punt ta' prinċipju hemm qbil dwar it-tħaddim ta' din il-liġi. Din hija biss ħolqa minn kullana ta' bidliet bla preċedent li dan il-Gvern qiegħed idaħħal biex isaħħaħ il-governanza f'pajjiżna. Il-Ministru tal-Ġustizzja Win Bonnici innota li l-poplu Malti kien imdorri li fil-Parlament Ewropew jara persuni li jkunu se jimlew xi karika pubblika jgħaddu minn skrutinju minn deputati parlamentari Ewropej. Dik is-sistema sa ħandaħluha f'Malta u persuna li tkun ħadd okkupa kariga ta' chairperson, ta' awtorità regolatorja, jew nkella rwol ta' ambaxxatur mhux tal-karriera, jiġifieri ambaxxatur, ħanu nużal il-kelma politiku, irid u jersaq quddiem Kumitat Parlamentari u jwieġeb id-domandi. Fis-stqarrija l-Partit Laburista rrimarka li l-mod kif il-Grupp Parlamentari Laburista iddiskuta l-ħsibijiet differenti u sansitra laqgħu ħodt minnhom u approva oħra ta' maturità politika. Issa l-pass li jmiss huwa li din il-liġi tidħol fis-seħħ malajr kemm jista' jkun sabiex jibdew mill-ewwel smigħ fil-Kumitat Parlamentari bis-sistema ġdida.